Merħba l-episodju ieħor tal-podcast, il-mistidna tal-lum. Il-mistidna hija Dr. Mary Briguglio li hija ekonomista b'interess speċjali fir-relazzjoni bejn kif is-suq ġieli iffalli u l-imġieba tan-nies bej wieħed u ieħor ftit daqna aktar komplessa minn hekk. Mela, grazzi lil main sponsor tagħna Orange Man, qed tisma' ħafna affarijiet sbieħ fuq l-Orange Man. Orange Man huma ditta Svediża li qed jgħinu l-ħafna fix-tutna biex jaqtaw il-vizzju tas-sigaretti. Żuru s-sit tagħhom li huwa orangeman.store għal soluzzjonijiet varji skont il-bżonnijiet u l-preferenzi tagħkom. Tinsewx intom ħerġin mit-checkout kemm tiktbu John Malija, Caps Locks u minar space biex tieħdu 20% skont fuq l-ewwel xirja tagħkom. Tal-Man Up se nibdew bil-kalendarju l-ġdid tagħna għas-sajf u anke l-bqija tas-sena għal daqstant jekk tixtieq tibqa' ġurnat fuq dak kollu li se jsir bil-Man Up, ibgħat li email fuq hello@manupmalta.com. Daw ħajkunu pjuttost avvenimenti b'numru limitati ta' nies għal daqstant jekk tkun l-ewwel li tkun taf ibgħat ilna email fuq hello@manupmalta.com. Biex iċelebraw l-ewwel ġimgħa ta' ħruġ l-E-Cabs qegħdin joffru punti doppji lil kull minu membru ta' l-E-Cabs Circle. Din promozzjoni għaddejja sa nhar il-ħadd 13 ta' Ġunju li ġej. Punti li jissarfu ovvjament fi skontijiet, vjaġġi u affarijiet ta' din ix-xorta, jekk qatt m'għandkomx l-app tal-E-Cabs, niżluha minnu fih u tistgħu tibbenefikaw minn skont ta' €5 fuq l-ewwel vjaġġ tagħkom billi ddaħlu l-kod One Night Out, kollox Cabs bla space, ovvjament fl-app tal-E-Cabs. Din l-offerta sal-14 ta' Ġunju. U din il-ġimgħa sponsor ġdid merħba fostna Reroute. Reroute hija l-ewwel ditta fix-tutna li tħaddan il-prinċipju ta' low impact lifestyle, joffru id-ditta Mr. Bear Family għal prodotti naturali, organiċi u importanti ħafna ta' kwalità għolja, għad-daqna, għal-leħja, għal-ġilda, għal-mustaċċi, eċetera. Merħba fostna Reroute u jekk qed tfittxu bċejjeġ dekorativi, naf għall-uffiċċju forsi qed tiftħu xi restorant, forsi għad-dar, ħenħeġġiġkom li tkellmu dejjem lil Valletta Glass, żuruhom fuq il-medja soċjali, fuq il-Facebook fejn huma taggjati anke f'dan il-video, jew billi iżuruhom fil-ħanut tagħhom ġewwa ta' Qali. Ovvjament, Derek mill-bidu tal-podcast sal-lum il-ġurnata baqa' magħna, baqa' leali pratikament l-istorja ta' ħajti għal daqstant 99866425 jekk tixtiequ li Derek jasal fuq l-adba tagħkom blaħam tal-ġen fi żmien 48 siegħa jew inqas. Dak l-intro mitmum ngħaddu issa l-episodju 13 tal-podcast flimkien ma' Mary Briguglio.